Kelden Merċieqa huwa poeta li ħareġ 5 ġabriet ta' kitba. Fosthom Molint, Majorkini, F'xifer il-pajjiż fertili u Desperoflora. Il-5 pubblikazzjoni tiegħu jisimha Taw. It-tim tagħna ltaqa' ma' Kelden sabiex jitkixxef dwar din il-pubblikazzjoni u dwar il-filosofija tal-kitba ta' Kelden. L-ewwel pubblikazzjoni kienet fl-2002, pubblikazzjoni jisimha Molint. Kienet pubblikazzjoni doppja li ħriġna ktieb jiena u ktieb Glenn Kalleja flimkien. Imbagħad kien hemm numru ta' pubblikazzjonijiet oħrajn illi segwew matul is-snin illi kienu dejjem edizzjonijiet limitati ħafna li kienu kollaborazzjonijiet ma' artisti oħrajn. Allura l-pubblikazzjoni kienet ħafna drabi jew magħmula bl-idejn jew kien hemm stampar fiha. Allura l-edizzjonijiet kienu żgħar. Kien hemm Majorkini li ħareġ sentejn wara Molint. Imbagħad kien hemm F'xifer il-pajjiż fertili, kienet kollaborazzjoni mal-artist Ġesmond Vassallo b'inċiżjoni tiegħu fil-fatt fuq quddiem tal-ktieb. Imbagħad kellek Desperoflora li kien ukoll ktieb li ħarġu u għamlu Glenn Kalleja. L-aħħar pubblikazzjoni jisimha Taw. Taw huwa titlu jew parti minn titlu ta' ktieb antik Ċiniż, Tao Te Ching, illi jagħti bidu għal fera sħiħa ta' filosofija u ta' mod ta' għejxien fid-dinja antika Ċiniża li huwa t-Taoiżmu. Tista' sieħla reliġjoni mija mod ta' ħajja. Għalija kienet importanti li x'jaqta' ħafna mill-mod ta' kif naħsbu fil-punent. Hija mod ta' ħsieb illi ma jagħmilx distinzjoni bejn il-jien u dak li mhux jien, li jmur lil minn dawn id-dualizmi tal-jien u l-ieħor, jien u int, l-abjad u l-iswed, il-kiesaħ u l-bieret, u jaqqat dawn il-kontrasti f'sintesi li għalija hija interessanti ħafna. Il-pubblikazzjoni naħseb hija ħafna iktar iffukata fuq it-tema partikolari li hija din li l-lingwaġġ għalkemm iġalek tgħid jien u int le suġġett u oġġett ma provajt naħdmu dak, provajt inkisru, provajt nerġa' naqdu b'mod differenti. Hija ħafna iktar iffukata mill-oħrajn. Għandha wkoll element qawwi ta' editjar, ġifieri xogħol bejni bħala l-awtur u l-editur li kien ukoll Glenn Kalleja, illi wassal biex il-kitba mxiet ħafna iktar lejn li tkun mirquma, li tkun aċċessibbli għal min qed jaqra, imma anki li tkun aktar naħseb eċitanti f'termini ta' kif hija ppreżentata. Il-kliem stess naħseb huwa ħafna iktar rik, jitkellem jew nnifsu, le tidħol f'dialogu. Meta darna tkun imfawra, għodda, amara, ikel. Meta f'widnejna jidwu it-talimiet u d-dogmi ta' snajja. Meta t-toroq kollha jintlaħqu b'modija privata sa minn kamritna. U meta madankollu la tad-dar, la tat-talim u lanqas tat-toroq ma jifdal ħtieġa. Ġidna mhux li ma jonqosna xejn, imma li xejn ma jonqosniex. Jien nikteb dejjem f'ċikli, ġifieri aktar milli l-kitba bħala xi forma ta' djarju li tgħid tara llum inħossni hekk u ħanikteb. U għada ħanossni b'mod differenti u ħanikteb. U mbagħad tiġbor ġabra antoloġija li tgħid tara dal-aħħar sena, dal-aħħar sentejn. Ktib dawn, għażilt l-aħjar fosthom u pubblikajthom f'pubblikazzjoni. Dak huwa mod kif tista' tapproċċja l-kitba. Fil-kuntest tiegħi jiena ħafna drabi jkun hemm tema jew ħsieb jew ossessjoni li dejjem tkun persistenti fik, allura huwa punt wieħed li inti dejjem tibqa' tħaffer fuqu. Le fl-istess punt u tinżel kemm jista' jkun fil-fond. Allura anke fejn jidħol termini lingwistiċi, il-kliem li tuża
Nadarbi huma l-istess kliem, kull kitba tuża l-istess kliem u mbagħad qed tipprova tesplora aspetti differenti tal-istess ħaġa. Allura ċiklu fil-fatt ikun il-ġabra ta' kitbiet marbutin mal-istess tema, mal-istess ħsieb, mal-istess kelma forsi wkoll, imma qed inħares lejhom minn angoli differenti. Did-dalma deżert li ta' xejn mi mera, dit-tisfija, dis-satra sisien, darna, kamritna, ħalqna, dan nuqqas ta' kliem u mossi u sensi. Da xmajjar taħt l-art, dak li ġara u dak li forsi għandu jseħħ. Mill-kartieri nxerdu ħajjitna. Imbagħad fix-xita jew fix-xemx nitilqu. La biex naslu l-ewwel jew l-aħħar u lanqas biex naħarbu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.